Wara tluq ta' Michael Piccinino minn Segretarju Ġenerali li kif konna żvelajna kellu jitqanċat wara l-elezzjonijiet ta' Ġunju, issa qalaħħa James Aronellu direttur informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Ellul tneħħam il-kariga u tpoġġa Librar fid-Dar Ċentrali kif qal stqarrija tal-istess Partit Nazzjonalista bi kliem aktar mimliżelu. Flok laħaq Nathaniel Attard, ex-kap tal-aħbarijiet tan-net Nathaniel Attard li issa qal lil kulħadd li spiċċa mill-BirdLife u serġa' jmur jaħdem mal-Partit Nazzjonalista. Attard ħadem mill-qrib ma' nies bħal Joe Saliba u Richard Kakija Caruana, tnejn li għadhom uħufu fid-deċiżjonijiet li jieħdu ma' Lorenz Gonzi imbagħad jidher Bernard Grech. Fil-fatt is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qalulna li għal darb'oħra reġa' seħħ il-każ li Claudio Grech u klikek differenti imponew fuq Bernard Grech. Iż-żiemel tiegħu u jirkeb wara, għalulna l-istess sorsi li nutaw kif Grech kien kostret jarmi kemm lil Piccinino u issa lil Ellul. Piccinino qal li qed jitlaq għax se jkun kandidat iżda kif ilu żvelat u kellu jitqanċat wara Ġunju kif fil-faġġara. Intant wara li żvelajna l-isem ta' Marta Portelli li waraja hemm Claudio Grech il-filjott Stostingat, Portelli kienet kostretta li tiċħad. Dan il-fatt wassal biex l-ex-deputat nazzjonalista ta' żmien Gonzi BN Karl Guder isaħħaħ iċ-ċans tiegħu biex ikun huwa s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Miegħu fit-telliqa hemm Edward De Bono li dan tal-aħħar ħa aktar viżibilità wara l-kap bħala l-avukat tiegħu li fetaħ kawża biex ifittex personalment nies fiċ-ċivil u lil Chris Fern fuq il-ftehim tal-isptarijiet, kawża li fil-fatt tilef u baqa' jippersisti biha kontra deċiżjoni tal-qorti. Claudio Grech u deputati bħal Karola Kulina u Beppe Fenekadami u mal-aktar li għandhom il-kelma f'dak kollu li se jiġri fl-għażla tas Segretarju Ġenerali ġdid wara li tneħħa Michael Piccinino. Meta semmiet Marta Portelli għamu l-irwiefen fid-Dar Ċentrali b'għod ifakru kif fil-mument tal-prova din żarmat u telqet bla kliem u bla slim. Is-sorsi tagħna fl-istamperija mbagħad qalulna li Karl Guder min-naħa l-oħra qed jingħad li huwa leali minn dejjem jiġbed l-ispak fil-Partit Nazzjonalista u meqjus bħala l-aktar sejf. L-istess sorsi qalulna li hu żgur li hemm ma' 3 fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista jiddettaw lil kap Bernard Grech u l-uniku ħaġa li taqadhom ili l-kol qaċtu lil Adrian Delija u ma jridu qatt li xi darba oħra Delija jew xi ħadd minn tiegħu bħala l-ex Borg jieħu lura fidejh il-Partit Nazzjonalista.